Fil-qorti il-ħamis issejjaħ biex jagħti x-xhieda tiegħu Melvin Tewma, il-middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia illi tul ix-xhieda tiegħu der aġitat u anke instema maħnuq bil-maġistrate kemm il-darba tgħidlu biex jikkalma u jistrieħ. Tewma irrepeta diversi fatti li issa ilhom magħrufa li Daphne Caruana Galizia kienet se tikteb xi ħaġa importanti u kien għalhekk li ridu joqtluha li tħallas depożitu ta' 30,000 euro qabel id-delitt li wara l-laqgħa li kellu ma' De Giorgio l-imsida ċempillu Sandro Krause mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex jinfurmah li kellu laqgħa skedata ma' Keith Schembri. Tewma semma kif Jorgen Fenech kien taħ 150,000 euro biex imexxi bil-pjan jgħid li żamm 120,000 għandu sakemm lestew kollox u meta Tewma kien jinkwieta Fenech kien darba qallu il-power tagħna il-flus. Melvin Tewma jispjega li darba minnhom l-aħwa De Giorgio kienu qalulu tilna tant bulijiet ma noqtlux lil din. B'Tewma jisħaq li meta nqatlet Daphne Caruana Galizia qabditu biża' kbira, iżda Jorgen Fenech kien qallu ma joqgħodx jinkwieta għax il-pulizija ta' barra jaħdmu bħal ta' Malta. Fil-qorti Tewma qal li Jorgen Fenech kien qallu li l-aħwa De Giorgio u Vince Muscat għandhom problemi kbar għaliex kien sar jaf li kien se jsirilhom rejd taħt it-tinda tal-patata. Tewma kien mar jinforma lill-aħwa mhux ċert minn fejn kien ġab din l-informazzjoni sensittiva Jorgen Fenech, informazzjoni li suppost kienet biss sant l-awtoritajiet. Melvin Tewma saħaq li wara r-rejd tfixkel beda jixrob ħafna u beda jibla l-pirmli. Jgħid li darba tela fuq il-bejt biex jagħmel suwiċidju iżda ftakar li kieku għamel hekk Jorgen Fenech kien ikun ħieles għax l-aħwa De Giorgio ma kinux jafu bih u jsemmi kif Fenech kien taħ 5,000 euro biex imur vaganza u kien għażel li jmur Londra mal-familja tiegħu. Meta kienet jitkellem dwar l-involviment tal-aħwa ġus, Tewma qal li lil tal-maksar ma jafhomx. Jispjega li kien Jorgen Fenech li qallu jmur ifittixhom għax Vince Muscat kienet jikxef mal-pulizija li l-bomba kienu għamlu huma. Dan kollu imur lura għas-sena 2018 meta din l-informazzjoni suppost kienet biss għand il-pulizija u persuni ta' kariga għolja f'Kastilja. Jissemmew ukoll Johan Cremona u Kenneth Camilleri fejn Tewma jispjega li darba minnhom marru d-dar tiegħu. Camilleri kien qallu li l-aħwa De Giorgio u l-Koħħu kienu se jieħdu l-pleġġ u jingħataw $1,000,000 kull wieħed. Tewma beda jistaqsi minn fejn ġie dan Kenneth Camilleri u Fenech kien ikkonferma li kien Keith Schembri li kellem lil Kenneth Camilleri u involvih. Jintqal li Johan Cremona kien jaf id-dettalji kollha tal-assassinju apparti min għamel il-bomba. Mistoqsi jekk hemm xi affarijiet li jrid iżid, Tewma qal li Johan Cremona u Jorgen Fenech kienu qalulu li l-eks Ministru u eks deputat mexxej tal-Labor Chris Cardona kien qabbad lill-aħwa De Giorgio biex joqtlu lill-ġurnalista. Bil-middleman jistqar li kien jikkomunika ma' Jorgen Fenech permezz ta' WhatsApp u Signal. Din tal-aħħar kienet app li kien niżżillu fuq il-mobile Fenech stess.